li tkun ta' pis ideali adattat huwa ta' bżonn lilin mid-dera li tkun ta' pis żejjed mhux xi dużunur jew mistħija imma ta' detriment għal saħħtek. Forsi vera teżisti l-mentalità li għax tkun qawwi jew qawwija allura mhux pulit jew pulita fid-dera. Imma apparti dan, żguru mhux forsi illi l-pis żejjed iġib miegħu ħafna mart ieħor relatat u kaġġunat mill-ħxuna. Illum il-ġurnata nafu fiċ-ċert illi l-pis żejjed iwassal għal diabete, kolesterol, attakki ta' qalb, għaliex jinstaddu l-arterji u ġieħ fl-għadam, nervituri, taħwit fl-armoni fost kundizzjonijiet oħrajn. Inutli li tipprova waħdek biex tnaqqas il-pis trid lajnuna, imma l-ewwel irid ikollok il-konvinzjoni u d-determinazzjoni. Il-kuraġġ jibda jissaħħaħ meta int tibda tara ir-riżultat illi ma jiġix mix-xejn, wieħed irid jaħdem u jistinka għalih. Dita żbilanċjata tista' twassal għal problemi wkoll, għalhekk illum hawn nies lesti bidejhom miftuħin biex lilek jiggwidawk biex int ikollok linja gwida biex l-għanijiet tiegħek tilħaqhom. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett live waqt il-programm F-Living Show Matteos Grasso. U nagħtu merħba għal darba oħra l-ħabib tagħna Mattejos. Kif inti sieħ? Nsellimlek, ma sax noħodlok bidek naħseb. Nirringrazzjak u l-enxej. Bil-min kif qed tagħmel Jidher li bil-mod il-mod qegħdin noħorġu wkoll minn dan il-mument antikraħ illi ħakem lill-poplu Malti u għawċ din jien nistgħu ngħidu maħna tagħna nħossu x'bela kif ngħidu. Issa li bdew l-affarijiet jerġgħu imorru lura għan-normalità, normalità ġdida sejħilha kif tixtieq inti. Tajjeb, l-ħunet fetħu negozji, ristoranti, u allura anka issa dawk illi kienu jħobbu illi jmorru fi gruppi illi ikunu tant komdi u tant juhdu gost bejnietom għaliex dak huwa sabiħ illi wieħed jagħmel kuraġġ il xulxin fejn kienu jagħmlu wkoll diversi sezzjonijiet ta' anki wkoll attivitajiet fiżiċi u anki kuraġġ u sezzjonijiet biex wieħed anki wkoll ibiddel l-istil tal-ħajja tiegħu. Allura, illum tista' tgħid illi kważi tista' tgħid illi ġejna lura għan-normal. Kien mument naqra imprekattiv għal professjoni tagħkom fejn kellna perjodu twil ta' kważi 10 ġimgħat skorruti illi l-azzjendi tagħkom kienu totalment magħluqa. Eżatt. U bħal kollox karta, ikollok għażla fil-ħajja li jew toqgħod ċiċċibeqqi, tajt issa li għaddu ma nafx meta x'qas kellna idea meta. Imbagħad nerġgħu nibdew noperaw jew tgħid x'nista' nagħmel biex bir-riżorsi li għaw bħalissa. Dak li jkun xorta jibqa' jagħmel l-exercise. Fil-fatt, minna ħatana u kien ħafna oħrajn dejna anka dawk l-online sessions, eżerċizzi dak li jkun jista' jara mill-internet, forsi jkun hemm anka coach illi jkun qed jgħidlek għax forsi jkun anka qed jarak għax kien hemm anka software speċifiku ta' li bih dak li jkun mhux biss jara sempliċi video, imma anka l-coach ikun jista' jara min qed jagħmel it-training. U hemmhekk terġgħu tgħid biex noħorġu anka l-pożittiv mill-ħaġa. Kien hemm nies Karl illi ngħid għalija jiena pereżempju diffiċli li niltaqa' magħhom ta' kuljum għax jew joqogħdu għawdex jew pereżempju jgħixu barra minn Malta. U tiskanta kemm anke l-exercise u xi ħaġa universali. Jiġifieri jekk xejn dan il-COVID f'dak li jiena illi nkunu oqrob nies illi fid-distanza huma l-bogħod ħafna u forsi ta' kuljum ma tantx nistgħu anke nitkellmu magħhom. Imma kif qed tgħid inti kienu sfidi għal kulħadd. Imma titħares il-qudiem u tgħid isma' x'tallimt minn dik il-fażi. U x'issajt tagħmel taħjar, għax jiena naf ħafna illi tant forsi anke mentalment krollaw illi kif nafu kielu aktar, forsi anke qabdu xi vizzijiet sfortunatament ġodda għax sabu ħafna ħin fuq idejhom u ma kinux jafu fiex ħajadew, għax sfortunatament again minkejja li nitkellmu ħafna fuq l-eżerċizzju kien hemm min anke mhux talli għandu iktar ħin allura għamel iktar eżerċizzju jew beda jagħmel xi ftit talli ma għamel assolutament xejn. Anke forsi fi żmien iktar normali li kien iktar impenjat kien jagħmel iktar eżerċizzju.
Allura, ironija li għattaj. Ekku. F'ħafna affarijiet. Zguru mux forsi affettwat mod psikoloġiku s-situazzjoni, vol diri 100%. l-aptit naqas, mux l-aptit niklu. Għalkem kien hawn min ukoll li jina naqlu xiftit l-aptit tal-ikel, pero l-aptit li ta' ċertu ħeġġa. Il-ħeġġa. Il-ħeġġa l-motivazzjoni li tant kemm konna ħdimna fuq dan l-istazzjon, tant kemm tkellimna ma' professjonisti kemm huwa importanti li aħna jkollna motivazzjoni. Imma kultant l-affarijiet mhux mistennija u forsi dina kienet ukoll talima illi għalina l-koll li forsi aħna nipretendu jew dejjem moħħna biex naraw se jiġri minn issa il-qoddim u forsi wkoll li nipposponu, tkellimna kemm il-darba mal-ħabib tagħna Mattejus, li jisma' mhux illum għada u mhux għada pitada, mhux dan ix-xahar id-dieħel jew inkella s-sena d-dieħla biex immorru aktar gravi. U allura min jafx ġej għada. Għalhekk jekk għandek tieħu deċiżjoni, tittoħodha x'millum, ma minn issa. Waqt li aħna qegħdin niddiskutu. Għal kwalinkwa deċiżjoni fil-ħajja, għal kwalinkwa tibdil, tibżax mit-tibdil, tibżax mill-progress. Il-bniedem għandu di tendenza li jibża illi jagħmel il-bidla tiegħu, jibża jagħmel l-ewwel pass. Però jien dejjem nżomm f'moħħi li biex tasal fil-mit pass tibda l-ewwel pass. 100%. U ħanżid biċċa miegħek innotajt ukoll dik iċ-ċertu sens ta' sorpriża illi konna qegħdin ngħixu f'soċjetà li konna vera komdi, Karl, li kull marrit għandi kważi f'din il-ħajja. U allura, isu konna qed nistennew li l-affarijiet jibqgħu tajbin għal dejjem. Issa fil-verità ħarsu lejn ġenerazzjoni ta' qabilna, mela nittana għaddew minn gwerra. Ta' qabilna forsi għaddew anka minn mart jew konflitti oħrajn. Pandemiji, kien hemm l-Spanish flu. Ġifieri, li nippretendu anka kien hemm min jgħidlek isma' l-ekonomija sejra tant tajjeb fid-dinja kollha kif jistgħu jmorru żmerġ l-affarijiet, però huwa stmat illi kull 10 snin ikun hemm daqqa ekonomika kbira. Ġifieri jekk xejn naħseb din il-pandemija servit ukoll biex inqumu naqra fuq tagħna. Il-isma' li għandi llum mhux garantit. Jew ħanieħu ħsiebu u nibni fuqu. Kien hemm min, pereżempju, Karlu minn hawn insellmilhom għax li tista' tagħmel isselmilhom ma tax taqbattejnhom, illi daw kienu jgħixu ġurnata b'ġurnata u għadha minn raħ. Illum għandi 10,000 euro ħanu fuqhom karozza. Ġemmajt 5,000 oħra u għamilt xi ħaġa oħra u ma ġemmajt xejn. Għadha ġiet fuqhom din il-problema u forsi illum jew fil-passat reċenti kienu fi problema kbira. Allura di għalmetna wkoll illi jisma' li għandek trid tinvestih u fl-istess intu ħsibu. U hemmhekk fejn anke jidħol l-eżerċizzju, Karl. Mela qabel anke dil-pandemija tisma' min jgħidlek u jiena għandi tant x'nagħmel dik importanti ma baqalix ħin għall-eżerċizzju. Mentri kieku minflok pereżempju mqarsibna nofsija, investejna nofsija, dik in-nofsija eżerċizzju tagħmel ġid illi narawh u ma narawhx. Njaf kemm hawn minna Karl anka ġieli smajt it-tobba jitkellmu illi kellhom forsi anka saħansita dan il-virus u laqas biss kienu jafu. Imma huma forsi fil-passat investew f'saħħithom, investew mhux biss fl-eżerċizzju però fil-kura li ngħidu aħna li raqdu tajjeb li kielu ikel u mhux ieħor, qabli dan il-Covid stess ma tantx affettwhom. Karl, qabel ma ninsa xtaqt insemmi għallum. Għadni kemm rajt studju interessanti li sar l-Ingilterra illi jgħidlek ċar illi l-aktar nies illi jistgħu jiġu affettwati ħażin bil-Covid u forsi anke jaslu biex iħalluna taħt il-55 sena huma dawk in-nies li huma obeżi. Mela min huwa obeżi taħt il-55 sena, jekk taħtmu l-Covid, l-aktar problema li jkollu jkun min huwa obeżi taħt il-55. Jiġifieri jekk xejn, jekk tant qed titkellmu fuq dil-Covid, l-aqwa ħaġa nistgħu nagħmlu li nindirizzaw l-ixju ta' żejjed kif semmejt tajjeb inti. Nibdew nieħdu pass pass. L-ewwel pass inħobb insemmi ħafna, Karl. Għad twila x'għandek fil-friġġ u fil-kabord. Liema minn dak li kell qed jgħinek biex inti tnaqqas forsi mix xaħam żejjed. Liema ikel qed jagħtik il-ħajja u liema ikel potenzjalment qed jisraqlek mill-ħajja. U l-għażla tkun pjuttost faċli. Dak li huwa ħażin ara x'ħad tagħmel bih, dak li huwa tajjeb żommu. Dak l-ewwel pass. It-tieni pass ikun tħobb xi tħobb tagħmel, semmejtilek fit-telefonata di Karl. Tħobb xi tħobb tagħmel u x'inhu kwalunkwe moviment jista' jkun qawma, jista' jkun mixja, jista' jkun li inti tiltaqa' fi grupp fejn hemmhekk hemm nies oħra
illi bħalek għandhom pixxi tilfu u għax intom qegħdin f'dak l-ambjent ta' familja, intom qed taqsmu esperjenzi qabel training, wara training, hemm coach li qed jigwidawkom fuq x'se tagħmlu. Tajjeb, ara inti però liema minnhom jagħmlek l-aktar happy. Għax dak li l-aktar jagħmlek happy u aktar tieħu gost tagħmlu huwa dak li l-aktar li hemm ċans li tibqa' tagħmlu. U x'inhu? Dak naħseb huwa t-tieni l-akbar pass importanti. Ok, mela, dan li qed jgħid Mattejus, naċċen aħna tkellimni għal bosta ġimgħat u anke wkoll xhur fuq dan l-istazzjon. Fosthom kemm huwa importanti illi nażlu li kelli aħna nieklu. Smajna dawn l-aħħar ġimgħat kemm dew jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa illi l-aktar nies illi jistgħu jikkumbattu dan il-virus partikolari huma nies li għandhom l-immune system tagħhom li huwa b'saħħtu. Issa, tajdu li hawn persuni illi huma attivi, illi mhumiex obeżi, illi jeklu ikel tajjeb imma xorta waħda l-immune system tagħhom huwa batut. Huwa fatt għaliex din hija xi ħaġa b'mod ġenetika. Bil-banda l-oħra imma tista' tagħmel il-parti tiegħek inti wkoll. U allura ma nistgħux aħna nitfgħu kif jgħid il-Malti il-ġebla fuq saqajna. Huwa importanti żguru illi jekk inti tieħu ħsieb is-saħħa tiegħek mod partikolari li tnaqqas mill-piż żejjed illi għandek, ejja ngħiduha kif inhi. Il-piż żejjed mhu tajjeb għal ħadd, mhu tajjeb għal xejn. Jekk nieħdu d-dera xaw forsi min jgħidlek isma' jien kuntent. Imma hija fir-realtà sabiħ li tmur biex inti tixtri xi ħaġa u ħassib dak kollu li tixtieq, tgħidu li m'hawnx ħwienet apposta iva u sewwa jagħmlu jiftu dawn it-tip ta' ħwienet. Fair enough. Imma ejjew nkunu reali, ejjew nħarsu lejn il-mera u ngħidu l-verità. It-tieni apparti d-dera hija s-saħħa. Smajna illi min huwa diabetiku huwa vulnerabbli. Min għandu mart fil-qalb huwa vulnerabbli. Xi jfisser? Jekk inti tkun overweight, jekk ikollok biżejjed aktar għandek xaħam fl-arterji tiegħek. Huwa fatt. Il-xaħam fl-arterji kulħadd jaf li huwa ħażin għal min għal saħħitna u għall-qalb tagħna. U allura indunajna u ndbaħna illi jekk inti tkun b'saħħtek dan it-tip ta' mikrobi u viruses illi jistgħu nintaqgħu magħhom eventwalment millu malada, hemm ċans li aħna nirribattuhom. Tgħidu li ma mitux nies illi kienu b'saħħithom? Iva. Ma mitux tobba? Iva. Ma fejn tista' tagħmel il-parti tiegħek, għamilha u tħallix l-awtoritajiet toqgħod tgħidlek. Ħafna drabi aħna nistennew lil ħadd ieħor jgħidilna xi ħaġa isu bobbligu. Isma' tibgħatx ikel junk food l-iskola ma' tfal. Kella tkun order mill-awtoritajiet jew kella tkun dinatura responsabilità tagħna li l-itfal tagħna nibdew inderruhom jieklu ikel pereżempju ġenwin u tajjeb. Tfakkarni Karl, kont għaddejt botta lil tal-familja anka illi għettilhom kieku s-superintendent minn hawnhekk inselmilha kellha anka tagħmel press conference. Mhux fuq kemm qed jaqbadhom nies problemi tal-qalb ta' fuq kemm qed imutu tkun xokkanti u allarmanti, anka Malta stess. Iġifieri aħna, u nifhem ta' ġifieri l-focus anka tal-medja kien fuq hekk, però bħala poplu ġenerali weħilna fuq il-COVID biss. Ma rajniex ukoll, u sa ċertu punt kważi ngħidlek, Alla ħares kanna nisimgħu kull min qed imut għalfejn qed imut għax jispiċċa 24/7 iġifieri aħbarijiet ta' mwiet. Imma realistikament, anka fejn jidħol problemi tal-qalb, kif qed tajt inti nistgħu nagħmlu ħafna il-parti tagħna. Jiġifieri, il-qalb tiddependi ħafna fuq jekk inti bniedem tiċċaqlaq xew le. Issa kif qed tajt inti hemm kundizzjonijiet il-ħabba fihom forsi bniedem ma jistax jiċċaqlaq. Jew ingħata l-parir illi ma jiċċaqlaqx imma dawn huma ftit ejja nkunu reali, ġifieri ma nippruvawx ngħidu u għax dija problema enormi, huma ftit l-individwi li ma jistgħu jagħmlu l-ebda eżerċizzju. Ħafna minna ikun jew qass jew għax m'għandux importanza. Jekk ma jistgħux jagħmlu eżerċizzju jieħdu ħsieb x'tip ta' ikel jieklu u l-mod ta' kif qegħdin jgħixu. 100% Karl, 100%. Xi mod jew ieħor tista' ssib xi ħaġa x'tagħmel għall-aħjar ta' ħajtek. 100%, għax dak li msejjaħ cardiovascular disease, ġifieri problemi relatati mal-qalb huma kbar. U kieku kellna nisimgħu again imqar press conference waħda ta' kemm qed imutu Malta b'problemi tal-qalb, mhux jaqbadhom ta'
kif nisimgħu press conference kemm qabadhom il-COVID, imutu il-numru huwa għoli u mhux se nsemmi numri għax ma jkun Jiena skorri. naħseb li hawnhekk qed jagħmel rimarka interessanti ħafna minħabba li l-awtorità tas-saħħa bil-preżenza tal-professur Charmaine Gauci, illi tant kien hawn eluf ta' nies, inkluż fuq l-istazzjon tagħna, kuljum meta bdiet tagħti l-press conference kienu qassal dak li setajt, bis-saħħa ta' dawk il-messaġġi u bis-saħħa illi bdejna nqajmu tant kuxjenza u interess biex nieħdu ħsieb inżommu social distance, nilbsu l-ingwanti, l-maskli, u ma nafx xi iżjed għax qalulna ħafna affarijiet, mhux vera, il-pandemija irnexxielna niġġildula u nistgħu ngħidu li kważi erbaħniha. L-argument ta' Mattejus huwa validissimu u forsi hawnhekk l-awtorità tas-saħħa ta' min tikkonsidra illi iva tagħti rendi kont mhux biex tbeżza lin-nies kif forsi kien hawn min qed jgħid illi anke l-midja kienet qiegħda tagħmel, imma biex tqajjem kuxjenza u b'mod regolari min vera jixtieq jieħu ħsieb is-saħħa tiegħu. Dr. Charmaine Gauci, isegwik. Waħna qed nagħmlu l-ekstedina wkoll fuq dan l-istazzjon biex jekk inti tixtieq naħseb li huwa valla pena illi iva jkun hemm bulletin mediku mhux kemmietu nies, imma biex inqajmu kuxjenza kemm hawn diffikultajiet persuni illi jistgħu ma jkollhomx dawn id-diffikultajiet. Dejjem niftakru il-miljuni kbar ta' euros illi jkun qiegħed jinvesti l-gvern il-pajjiż għal kura medika. Jekk naqbdu ftit minn dak l-investiment illi aħna ninvestu fil-kura medika imma ninvestuh f'aktar għarfien, jien naħseb il pajjiż imur aħjar kemm bħala saħħa fuq iċ-ċittadin Malti imma wkoll finanzjarjament u piż żejjed fuq l-isptarijiet tagħna u fuq in-nies li jaħdmu fl-isptarijiet tagħna. Naħseb ta' min jikkonsidra din illi ngħidu isma' darba fil-ġimgħa ngħidu isma' sar progress hekk ta'. Ara xi progressa minna minn mindu bdejna nagħmlu dal-arfien. Problemi fis-saħħa tal-qalb minn 300 f'dil il-ġimgħa, qed nivvinta numru jien ta' ma nafx kemm ikun hemm, inżilna l-250. Ara daqsxejn. M'għandniex każijiet ġodda matul din il-ġimgħa, imma każijiet li tiġu trattati. Insemmi każ wieħed. Ma nafx jekk taħdimx. Dak it-teoriji li kellna forsi fil-passat, 3 xhur ilu, dawk naħseb illi m'għadhomx jireġġu għallum il-ġurnata. Ma nistgħux nibqgħu marbutin ma' dak il-pattern li kellna. Il-pattern li kellna kien differenti. Issa għandna pattern ġdid. U naħseb ma rridux nibżaw, issa anke aħna bħala awtorità, qed ngħid awtorità mhux bħala awtorità jien ta' ma bħala stazzjon, bħala midja, ma nibżawx illi nagħmlu dawn it-tip ta' passi biex inkomplu nqajmu għarfien fost iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. L-ekonomija hija importanti fil-pajjiż, ma naħseb il-prijorità hija s-saħħa u l-edukazzjoni. U kif qed tajt inti Karl, is-saħħa tiġġenera ekonomija tajba mela anka il-poplu jekk ikun aktar b'saħħtu jista' jaħdem u jista' inqas jiddependi fuq sick leave u jista' inqas iħallas għal ċertu kif qed ngħidu operazzjonijiet u affarijiet hekk. U fil-fatt ta' min infakru għax dal-aħħar 3 xhur again il-focus kien l-aktar fuq il-COVID. Però fost l-aktar imwiet komuni huma affarijiet li sfortunatament jiena naħseb għall-inqas hekk ma kien tkellem man nies nirrealizza illi żdiedu. It-tipjib. Ix-xorb żejjed u l-ikel żejjed. Jiġifieri dawn huma fost l-elementi ħżiena għal saħħitna. lilhom minn dejjem Karl. Però fi żmien il-COVID biex taxxaq żdiedu aktar. U magħhom żdied il-mart mentali. U magħhom żdied il-mart mentali. Allura x'qed nippruvaw anka u nirringrazzjak li qed wasal dal-messaġġ Karl. Illi l-awareness trid tkun fuq affarijiet anka diversi l-awareness tan-nies. Jiġifieri illi aħna tajjeb illi inti tagħmel is-social distance, però ma jfissirx illi għax għamilt hekk inti saħħtek hija safe. Għax imbagħad terġgħu tajt jekk inti pereżempju bniedem tfejjeb. Safe minn dik il-kondizzjoni. Safe minn dik il-kondizzjoni, però terġgħu tajt tista' ddur, serkel terġa' tiġi fejn kont, ħanejdlek għalfejn. Għax jekk inti minħabba s-sigaretti u ikel żejjed inti vulnerabbli, u dak il-virus tieħdu minn x'imkien ġenwinament jiena b'għaddit tazza kienet infettata u qatt minn swiċċi. Issa kif sabni dak il-virus? Jekk qabel ma kontx impejjeb. U da issa probabbli hemm aktar riskju terġgħu tajt. Allura x'qed nippruvaw ngħidu? Iddur fejn iddur.
l-għażliet irridu jkunu hemmhekk dejjem. Mhux qed ngħidu li inti mitnej sal-ħadd toqgħod tikol blużin tiżen iċ-chicken u l-ħassu it-tadam u Alla ħares tieħu xi naqra pizza żgħira għax ħadd tmut. Mhux il-każ. Però minn tal-inqas 80% ta' meta aħna niklu nixorbu. M'għandux ikun għażliet li nafu li qed jagħtuna l-ħajja flok jisirqulna l-ħajja. Għax din hija kwistjoni ta' Karl, illi inti fil-maġġoranza tal-ħin tagħmel għażliet tajbin minflok għażliet illi mhumiex tajbin għalik. Għax jekk inti imbagħad li għandu jqala ħin għala dejjem. U ħadd mu għalaw, ejn ngħidu kif inhi. Però kif ngħix il-kwalità tal-ħajja li tant anke nsemmuha tiddependi iva fuq inti pereżempju kemm tgħix komda għax tista' tagħmel ċertu kapriċċi. Però jiena nemmen għall-inqas li l-kwalità ta' ħajti hija kemm għandi indipendenza. Jiġifieri jekk forsi anke jiena ma nafx obeżi, inti semmejta tajjeb ħafna Karl, illi id-dera, hemm min idejq u hemm min le. Is-saħħa, kulħadd irid saħħa aħjar, però anke d-dipendenza. Jekk jiena forsi obeżi u għandi bżonn li dak li jkun jaqfil lil-lazz, jew għandi bżonn li bil-fors dak li jkun iġor lix-xirja. Dik mhux ukoll kwalità tal-ħajja, allura rridu naraw dawn l-affarijiet. Mat, ħan niftaħ li tat-telefon fadal l-aħħar 10 minuti fil-kumpanija tiegħek. Min ixtieq jintervjeni jista' jċempilna fuq 27-500-500-27-600. Dan huwa suġġett interessanti ħbib tiegħi ta' u ta' min jixtarru u ta' min jibqa' jiġi diskuss fost il-familji tagħna f'pajjiżna. Xi ħadd qalli wkoll dan il-messaġġ illi laqatni missu li l-awtorità anki wkoll fil-budgets illi jmiss jagħti vouchers biex jinxtara ikel bninu tajjeb għaliex hawn min li ma jistax jixtri ikel tajjeb u ġenwin għaliex jiswa aktar flus mill-junk food. Dan huwa fatt ieħor ukoll, għal ta' min jixtar anki wkoll dawn il-kummenti illi wieħed jagħmel fuq il-mezzi soċjali u anki wkoll meta nitlu f'dawn id-dib ta' diskussjonijiet. Però li minn dan kollu kulħadd jista' jagħmel il-parti tiegħu. Ekku. Mhux veru. Voldiri huwa minnu li biex tixtri inti pereżempju jiena fil-ħut huwa aktar li fil-prezz milli tixtri kilo għaġin pereżempju. Kulħadd jaf €1 tixtri kilo llum. Tajjeb borża ta' ġin ta' barra pereżempju illi titma' familja. Landa tal-preserv. Botta dam ħallat kollox tajjeb u allura kimt. Fil-waqt li inti biex tixtri sider ta' tiġiġ pereżempju jew inkella xi naqra laħam tajjeb li huwa rekomandat darba darbtej fil-ġimgħa għal ċertu nies. Imma l-ħut pereżempju il-ħaxix u l-frott mhux daqstant huwa ngħidwa kif inhi irħis. Kultant issib illi frotta tiswa darbtej jew tliet darbit iżjed minn pakket ta' ċikkolata pereżempju. U għalhekk Karl li ħafna nies isejħulu dan investiment. Għax inti qed tinvesti qed talloka ċertu budget anka ta' flus u ta' ħin. Biex inti tagħmel għażliet u mhux oħrajn. Mela jiena stajt pereżempju jekk għal mod tal-kelma għandi €1000 paga fix-xahar, niddeċidi jiena kif nonfoqha, hemm ċertu impenji li ovvjament bil-forsi jdu jsiru. Jien naf jekk inti għandek loan, kontijiet tad-dawlu tal-ilma u dawn l-affarijiet kollha dawk iridu jsiru, granted. Però li baqa' minnu huwa sta għalija fiex jiena ninvestih jew fiex jiena nonfqu. Għandek min pereżempju jgħidlek u minn hawnhekk insellmilhom ma jibqa' li kważi xejn. Għandek min jgħidlek isma' jiena qed inġemma €200 u nonfoqhom pereżempju jien naf għandi dik id-drawwa jew għandi dak il-hobby. Għandek min imbagħad jgħid isma' ħandur dawra mejt, ħa nara naqra. Jiena nista' pereżempju daw il-€200 ħanivvintajek ninvestihom f'ikel li huwa aħjar milli qed nikol bħalissa għaliex xorta se nikol. Issa jkun ħaġin ta' barra tal-kilo. Jew inkella huwa pereżempju jien naf frott għal mod tal-kelma bitnej li huma ħanikol, però x'ħajatuni in return. U għalhekk huwa investiment. Mela waqt li wieħed forsi jikkawża fost affarijiet oħrajn forsi nefħa, xaħam żejjed, forsi anke okkupazzjoni tal-istonku għal ċertu nies, li kelli ieħor fil-maġġoranza diment li jkun jaqbel miegħek, ħajtik iktar nutrienti, vitamini, ħajimlik aktar probabbilment mhux imbulmak imma jimlik jissodisfak aktar. U apparti minn hekk, ħajbedek mill-iktar ħaġa illi dak li jkun huwa konxi fuqha bħalissa, il-mart. Allura huwa investiment Karl. U fil-fatt minn hawn u fit-talħin ieħor wara Mattejus ħajnaqat magħna l-SRNers George Bonello li ħanitkellmu fuq kundizzjoni li il-maġġoranza ta' dawk li jiġu diagnosed li għandhom sleep apnea huma persuni li għandhom xi ftit tal-weight, tal-peace. Ovvjament, għaw min għandu sleep apnea u m'għandux peace. Jew inkella m'għandux età ma għandu żgħir. Imma l-każijiet huma rari.
Imma allura għalhekk inħeġġukom biex tibqgħu issegwu dan l-istazzjon il-programm tagħna li b'xi mod jew ieħor inkunu qegħdin narfu, mhux nedukaw, imma narfu dwar ħajja ta' stil differenti kif nistgħu aħna ngħixu l-ħajja tagħna b'inqas komplikazzjonijiet. Sa l-ħajja hija dik li mhux vera. Mhix wartu żgħar, kulħadd jaf din. Tissielet biex tgħix. Niġu fid-dinja aħna hawn min jgħidlek biex imbagħtu, ma ħobbx ngħidha din. Li tissielet, li tipprova tikkumbatti. Kumbatti l-ħażin għax il-ħażin huwa superabbli kultant, mhux vera. Imma għalhekk nippruvaw li nagħtu motivazzjoni aħna ninfurmaw liċ-ċittadini Maltin u Għawċin kif nistgħu nirribattu il-ħażin tal-ħajja. Ħanaraw dan ir-riklam, nerġgħu niġu lura u jekk ikun hemm telefonati nistgħu ndaħluhom. Fadal l-aħħar 5 minuti ma' Mattejus. Ibqgħu magħna. MG Home Interiors, eżattament ħalluqa faċċata tal-Lidl Supermarket, ma ġembi għandi l-Meri wix familjari ma'kom it-telespettaturi. Iżbaħ ikbar minn qatt qabel dal-istabbiliment ta'kom, Mer. Ekku, Karl, provajna nwessaw il-post imma qatmu biżejjed. Fil-fatt minn jaf MG Home Interiors issa qegħdin kompletament fuq home furnishings. Ġifieri dak kollu li għandu x'jaqsam ma' portieri u aċċessorji tad-dar li huma soft furnishings. Ġifieri qed daħħalna bjankerija, daħħalna tapiti, kif ukoll introduċejna section żgħira ta' ħebedexri biex dak li jkun jiġi jixtri l-portieri jista' jixtri t-tejp, il-ħajt u dak kollu li għandu bżonn biex hekk ikun jista' jħid ukoll il-portiera tiegħu. Fil-fatt ukoll għandna xi portieri lesti, xugamani, l-ożor, dawk l-affarijiet li wieħed jista' jinqeda għalihom hawnhekk imma il-qofol u primarjament huma id-drapijiet tal-portieri fejn aħna esklusivi għalihom kif ukoll noffru s-servizz tal-ħjata u rails u twaħħil dak kollu li għandu x'jaqsam biex wieħed jimmaġina portiera jiġijaw u joħroġ biha lesta wkoll. Sinjuri, ejjew hawnhekk għand MG Home Interiors, semmu l-istazzjon tagħna F-Living Channel kif taslu għawajdlu maħna rajnikom fuq F-Living Channel ħalli tingħataw trattament speċjali. Fakkarkom li miftuħin il-ġurnata kollha mit-2 sas-sibt. Ħassibu l-assistenza, ħassibu nies professjonali illi jgħinuk għad-deċiżjoni tal-portieri u f'ħafna affarijiet oħra li għandek bżonn għad-dar tiegħek. Tinsewx, MG Home Interiors, faċċata tal-Lidl Supermarket, ħalluqa. Diskussjoni baqgħet għaddejja fl-studios tagħna li xi naqgħod magħna wkoll li minn hawn ftit ieħor ħajjingħaqad live fl-studios magħna Sur George Bonello li ħan nitkellmu fost oħrajn dwar sleep apnea li għandu esperjenza kbira fil-qasam mediku għaliex ovvjament il-professjoni tiegħu huwa ta' nurse u anki wkoll beda jiddiskuti ma' Mattejus kemm huwa importanti il-liva nikkumbattu il-lifestyle tagħna. U waħda mill-raġunijiet kif għandna nikkumbattu il-lifestyle tagħna, nikkumbattu billi aħna ninjuraw l-advertisement, il-pubbliċità li ċertu ikel, illi tantu huwa tajjeb fit-toma tiegħu, tanti fuq, tanti ħajrek illi jaħseb anke l-ikbar nutritionist tad-dinja wkoll kultant ta' għalih. Ekku. Le, ara, Veru? Ekku, fil-teorija u kif jaħdem huwa dan, fil-prattika li tkun iktar faċli tgħidha milli tagħmilha. Fil-teorija qedaw, isma' jiena x'se nagħżel? Dak li ħajtini issa, dak li s-sodisfazzjon tal-moment u imbagħad nibda mbagħad il-konsegwenzi forsi anke mill-ewwel jiena fruq ta' stonku, forsi diarrea, forsi bloated, jew forsi xejn minn dan, imma naf li qed iħaxxinni u jisraqli minn saħħti. Jew ħan investi fikel illi ma ngħidx kemmu tajjeb dan l-iktar toma tajba fid-dinja, imma li naf illi ħajjejni biex inkompli neħħi xi ħamżejjed. Ħajjejni biex jibbustja l-sistema monetarja biex il-mart li jiġi isibni aktar preparat b'ċans ħafna ola li jiena nibqa' ħaj wara kwalunkwe marda forsi. Tajjeb jew ħafna mill-mart ħanpoġġu hekk. U fl-istess ħin huwa ikel illi li qiegħed jissodisfani, qed itini il-ħajja. U Karla x'naf li ma tantx baqalna ħin, ħanalaq b'dan l-argument. Illi tkellimna l-ewwel illi sar anke studju fl-Ingilterra illi għal min huwa taħt il-55 l-ikbar riskju illi jkun affettwat ħażin ħafna bil-COVID huwa jekk il-persuna tkun obeżi. Però, ara kemm tajba.
Di tallimnija minn dejjem, Karl. Aħjar tkun obeżi u qed tiċċaqlaq milli inti tidher flajn illi qiegħed bisajjeb u ma tiċċaqlaqx. Għax kważi kważi tkun qiegħed tinganna mhux biss lilek innifsek għax inti tkun minn għalik tgħidu lejja ma tantx għandi problema ta' pis. Imma tkun anka forsi m'intix qed turi illi għandek problema u għal daqstan dak jista' jwassal biex imbagħad ikun hemm problemi oħrajn kif anka forsi jista' jispjegalna il-missiden tiegħek illi jmiss. Iġifieri jekk xejn, anka jekk inti sal-lum għadek tħossok li inti obeżi, l-aqwa ħaġa tista' tagħmel tibda tiċċaqlaq jew tibqa' tiċċaqlaq għax dak l-ewwel pass diġà ħajibda jsolvi ħafna problemi minnu nnifsu. Il-fatt illi inti ma bqajtx bil-qiegħda. Ovvjament aħna minn hawnhekk dejjem nippruvaw nagħtu din il-motivazzjoni, din l-għajnuna, din l-esperazzjoni ta' il għaliex ma rridux anki wkoll forsi nitfaw peace żejjed b'mod mentali fuq persuni li huma obeżi, li huma overweight, però llum il-ġurnata nafu il-koll illi l-obeżità, il-peace żejjed fuq il-persuna mhux ġid. Issa hemm differenza forsi li jgħidu għaw min jgħidlek isma' jiena kuntent, jew il-kuntent issa, imma fir-realtà is-saħħa tagħna tkun qiegħda tiġi perikolozzata tajjeb u allura hemm bżonn li aħna waslu dan il-messaġġ. U forsi minn hawnhekk nerġa' nagħmel appell lill-awtorità tas-saħħa, il-promozzjoni tas-saħħa li kif għamilna kampanja tant b'saħħitha, tant effettiva, illi meta jkun hemm laqda jkun hemm is-saħħa, illi fejn ikun hemm il-persuni konċernati bħalna nies preżentaturi li għandna ammirazzjoni mill-ċittadini Maltin u għawċin, kulħadd għandu n-niċċa tiegħu, aħna għandna n-niċċa tagħna, stazzjonijiet oħrajn, kemm televiżjoni, radio, portals, gazzetti huma x'inhuma mezzi ta' komunikazzjoni fejn innaqadna fl-imkien fejn lajta kienet waħda ta' interess nazzjonali wasalna. U allura għaliex allura dak li aħna rnexxinna nagħmlu ma nagħmluhx fuq kundizzjonijiet oħrajn, ma nagħmluhx ukoll fuq sejħiet oħrajn. Jien niftakar li l-fuq minn 23 sen ilu kont nagħmel ukoll dawn it-tip ta' programmi u kien ġi hawnhekk persuna minn setqa u kienet għadha fil-bidu s-setqa u ħadd ma kien jafessax x'inhu l-funzjoni tagħha. Bdejna nitkellmu fuq il-vizzjiet ta' sustanzi perikolużi, drogi insomma, u nitkellmu fuq heroina u fuq cocaine u fuq ħaxixa, eċetera, eċetera, u fuq pilloli dak iż-żmien kien hemm l-ecstasies u eċetera, eċetera. U bdejna din il-kampanja. Dit taħdem. Ma donnu isu hekk ħadnija for granted u il-persuni li abbużaw mid-droga għamilna perjodu f'pajjiżna reġgħet bdiet tola. Għax ħadnihom for granted l-affarijiet jista' jkun ukoll. Meta minna pressjoni anki aħna bħala nies tal-medja illi ngħidu isma' dak il-perjodu tal-mili tixrob, x'issuq u nagħmlu promozzjoni u hekk u da u jekk ħadd morru tixorbu użaw mezz ieħor ta' trasport, jekk ħadd toħorġu erba' ddeċidu li wieħed ma jixrobx u ma tixrob l-għada u dar ħafna paroli hekk ħadmet. Kien hemm snin minnhom illi ma kienx hemm inċidenti. Donnu ħadnija for granted u bdew isiru l-inċidenti reġa'. U għalhekk kellna bżonn inkunu konsistenti. Ejjew ħalli naħdmu fl-imkien f'dan imbirek pajjiż għandna vantaġġ 400,000 ruħ qegħdin ċittadin Malti. U l-oħrajn li jiġu ġibuhom magħna, mhux imorru magħhom, irdu resquhom lejna wkoll. Ħalli bekk ikonna poplu b'saħħtu, poplu li jista' verament ikompli jsaħħaħ l-ekonomija f'pajjiżna. Grazzi Matteus, nirringrazzjak. Sinjuri, ftit momenti ta' riklami, lura dal-waqt it-tieni mistieden tiegħi George Bonello.